Hello again, everybody. Our top stories for you on the breakfast programme. This Thursday morning, the energy regulator Ofgem is expected to announce a new price cap this morning that will increase household bills by hundreds of pounds. L-Ingliżi sebħu għal dan. Fir-Renju Unit il-prezzijiet tal-enerġija għollew b'54% f'jum wieħed. Ir-regolatur tal-prezzijiet tal-enerġija fir-Renju Unit jistenna li din iż-żieda mhux mistennija tkun ta' darba. The Director General of the Confederation of British Industry, the CBI, says today's announcement won't be the last. My real concern, and I think everybody's real concern, is that this rise in gas prices, in energy bills, is not just going to be a one-off. Din deċiżjoni toli mas-smewwiet tal-prezzijiet tal-enerġija mistennija tolqot 22 miljun familja Ingliża. Il-prezz tal-gass tal-konsumaturi wkoll għola u ż-żieda fil-prezz mistennija tammont għal kważi 700 sterlina fis-sena. Il-Kanċillier Rishi Sunak, ekwivalenti għall-Ministru tal-Finanzi tal-Gvern Ingliż, għal il-Gvern Ingliż se jagħti skont ta' 200 sterlina fuq kont tal-enerġija, madankollu sostna l mhux se jkun qed inaqqas it-taxxa fuq il-prezzijiet tal-fjuwil. Il-kriżi tal-enerġija laqtet l-Ewropa fi żmien li d-dinja qed tibda tirkupra mill-pandemija, dan wara li żdiedet f'daqqa id-domanda għall-enerġija. Diversi pajjiżi fl-Ewropa raw żiediet qawwija fil-prezzijiet tal-enerġija. Familji spiċċaw jażlu jixtrux l-affarijiet bażiċi tal-ikel bħal kartuna ħalib jew isaħħnu djarhom. F'Malta l-Gvern baqa' jassigura prezzijiet stabbli tal-enerġija u fil-fora internazzjonali f'Kunsilli Ewropej, il-Gvern Malti għamel pożizzjoni b'saħħitha mal-Istati Membri dik li żieda fil-prezzijiet tal-enerġija m'għandix tintefa' fuq il-poplu. Hemmhekk pajjiżna appoġġja l-pożizzjoni tiegħu ċara illi aħna se nibqgħu nappoġġjaw lin-nies tagħna u lin-negozji tagħna fil-kuntest tar-realtajiet partikolari li għandu pajjiżna. Dan kien messaġġ li wassalnieh bis-saħħa tant ukoll li huwa rifless fil-konklużjonijiet tal-Kunsill.